xtaqt tinsaqsik fuq l-ewwel. X'għedlek L-orbs. All right. Kif kontek taraħħom l-orbs? Dawl. Ħan robota ma xi ħaġa oħra. Jien meta kont żgħir, kull darba li kien ikolli d-deni, kont ibati ħafna bit-tonsilli. Ejju. U kien jitla li ħafna deni. Kull ġifier ma kien hemmx darba li fallit. ċara kristalla da sal-lum il-ġurnata. Kon norħos minn ġoġ ismi, dak iżmien ma konx naf x'kienet jiġri, l-lum nifhem. U nara li l-nifsi rieqet minn barra. Sewa. Meta kont narhom spiss. Jew ġol kamra, speċjalment meta kont immur għand in-nanna fil-ġnien. Aħna trabbejna sna ġadini men, mill-wit. Taf kif? Ġo s-siġar tal-ħarrub. U liema lokalità? Birżabuġa. Ġifieri jien niftakar Birżabuġa. Lej ħalfar bl-ajruplan, 4 fabbriki kollox, wara ommi għalla s-siġar, taf kif? Nanna tiegħi kienet toqgħod mal-wiet li jagħti lejn għal-ħalaxa. Ġifieri fejn hemm Borġ in-Nadur. L-ewwel bewsa li tajt il-tfajla ġo tempju ta' Borġ in-Nadur tajta men. Sagra kienet. Kont imur daw il-postijiet, per eżempju Borġ in-Nadur, mimli ħdura, mimli. U daqs kienu kun fihom l-orbs ta' Borġ in-Nadur, għax ġiġa għandi storja. Jien qatt ma rajthom kbar, dejjem u viċin. U viċin, like miegħi. Naf kif? Jew minn isa boċċa Daqs ballun tal-ping pong? Isu minn bubun sa ballun ta' tennis. Ivarjaw. Astja. Naf kif? Ma per eżempju l-lum, jekk nelimena, jekk emġew niddismissja il-kamra u xed nara, dik tiblerja u nara daw l-swirls tal-enerġija. Il-field. Jew parti mill-field, nara l-field kollha naħseb jisparixxi ġismi. Jisom it-tet poles ġol ilma, dawk kollu għaddejjin. Bojot u prismatik fl-istess ħin. Ma ġoxoxin. Il-fabrik. Astja. Jirna xilek tittepjaw taraħ. Imma irrid noħroġ minn ġol interpretazzjoni ta' xinu jiġri. Ġifieri dak ir-radio, il-volume jinżel l-istorbju u tiġi.